اسمك اخلصنا من الخسارة اللي جربنا في الاسم tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-mulej. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Inti li sirtu obbedjenti sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib, mulej ħniena. Inti it-triq, il-verità u l-ħajja, Kristu ħniena. Inti li mallem tagħna, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu il-Qudisja b'suffraġġju tal-familja għat-Tard. Għatina mulej li naqdu bla jeda ir-rida tiegħek biex il-poplu għaddej tiegħek f'din il-ħajja jikber dejjem fit-tieba u fil-att bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix fi saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien l-Iżraelin telqu miħdejn il-muntanja Ħor ma' triq tal-Baħar tal-Qasab biex jeħduha bid-dawra mal-art ta' Edom. Imma il-poplu ddejjaq jimxi u beda jgerger kontra Alla u kontra Mosè. Qala tellajtuna mill-Eġittu biex immutu fid-deżert. M'hawnx ħobż u lanqas ilma, aħna xbajna b'dan l-ikel ħafif. U l-mulej bat srib velenużi f'nofs il-poplu u bdew jikdmuhom u mietu ħafna mill-poplu ta' Iżrael. U l-poplu mar għand Mosè u qallu: Dnibna għax tkellemna kontra il-mulej u kontra tiegħek. Itlob il-mulej ħajwarrab is-srib minn fostna. U Mosè mar jitlob għall-poplu. Bil-mulej kellem il-Mosè u qallu: Għamel serb tal-bronż u arbulaħ bħal standard u kull jingidem u ħares lejn is-serb ifieq u jgħix. U Mosè għamel serb tal-bronż u arbulaħ bħal standard u ġara li kull min kien jikdmu is-serb kien ħares lejn is-serb tal-bronż u kien ifieq u jgħix. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali mnajdu fl-imkien, mulej isma' it-talba tiegħi. Mulej isma' it-talba tiegħi, ħatasal għandek l-għajta tiegħi. Taħbix biċċek minni f'jum id-dwejjaq tiegħi, ressaq bidintek lejja meta nsejjaħlek fittex weġibni ngħidu fl-imkien. Mulej isma' it-talba tiegħi. Ħajkollhom il-ġnus il-biża ta' ismek mulej u slaten kollha tal-art il-biża tas-sebħ tiegħek. Meta il-mulej jerġa' jibni lil Sijon u jidher fis-sebħ tiegħu u jisma' it-talba tal-mitluqin u ma jistmelx it-talb tagħhom ngħidu fl-imkien. Mulej jisma' it-talba tiegħek. Jinkiteb dan għall-isel li għad jiġi u poplu ġdid għad ifaħħar lill-mulej. Il-mulej ħares l-isfel mill-loli tas-santwarju tiegħu u jittawwal mis-sema l-art biex jisma' il-qrib tal-insira biex jeħles il-dawk li huma għal-mewt ngħidu fl-imkien. Mulej jisma' it-talba tiegħi. Inqumu bil-wifqa. Iż-żerrija hija il-kelma ta' Alla, il-bidbi u Kristu. Min isib lilu ikollu il-ħajja ta' dejjem.
لكريستو. Il-mulej ma'kom. Arem l-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu għal lill-Fariżej: Jien mmur u intom għad tfittxuni, imma tmutu fid-dnub tagħkom. Fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Qalu l-Lut: Jaqgħu ser inneħħi ħajtu bidejh dan, għax qal fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Imma Ġesu għalilhom: Intom minn hawn isfel u jiena ġej minn hemm fuq. Intom nies tad-dinja imma jiena m'iniex tad-dinja. Kif għedtilkom jien, intom ma tmutu fid-dnubietkom, għax jekk intom ma tamnux li jiena hu, tmutu fid-dnubietkom. U int min staqsew? Weġibhom Ġesu: Dak li jilli ngħidilkom sa mill-bidu. Għandi ħafna xi ngħid fuqkom u x'nikkundanna fikom, iżda dak li bagħatni jgħid il-verità u jiena ngħid lid-dinja dak li smajt minn għandu. Huma ma ntebħux li kien qiegħed ikellimhom fuq il-missier. Għalhekk Ġesu għalilhom: Meta terfgħu il fuq il-bin il-bniedem, imbagħad tarfu li jiena hu u li minn rajja ma nagħmel xejn, imma li nitkellem skont m'allimni l-missier. U minn batni huwa miegħi, ma talaqniex waħdi, għax jiena dejjem nagħmel dak li jogħġob lilu. Meta tkellem hekk, kienu ħafna dawk li jemnu fih. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir. Mela eżis fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jagħti ħiel tal-passjoni u l-mewt tiegħu. U meta nisimgħu jgħid: Jiena mmur fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Naturalment Ġesu hu tisejjer għand il-missier fil-glorja tal-ġenna. Iżda qabel ma jmur kellu jgħaddi mill-bib tal-mewt. U qabel il-mewt kellu jbati il-passjoni u l-kruċifissjoni. Għalhekk qalilhom: Meta tollu lil bin il-bniedem tarfu li jiena hu. Jiġifieri li meta jarawh imsallab imbagħad jarfu li kien tassew Ġesu. U allura eżis niftakru li wieħed ċenturjun u dawk li kienu miegħu fuq il-Golgota, meta Ġesu kien imsallab fuq is-salib, ma li Ġesu miet, stqarrew x'qalu: Dan kien tassew liben talla. U propju l-Knisja llum qed tistedinna sabiex niskopru u narfu iktar minnu Ġesu. Għalfejn? Ħalli inħobbuh iktar u nimxu warajh. Sant Wistin għandu żewġ sentenzi sbieħ meta kkonverta x'qal: Kemm iddawwart ma raftek mulej u kemm ittardjajt ma ħabbejtek. Imma meta Sant Wistin għarfu l-Ġesu ħabbu, u kif ngħidu bil-Malti ħabbu b'imħabba tal-ġenn. Għalhekk eżis nagħmlu din il-mistoqsija lil nfusna: Aħna tassew rafnieh lil Ġesu u kemm qegħdin nimħobbuh tassew bil-fatti, bi kliemna u b'għemilna. Importanti ħafna eżis illi lil Ġesu nistqarruh quddiem kulħadd mingħajr biża' u mingħajr mistħija. Hemm bżonn li aħna naqbżu għall-unur tiegħu u l-unur li aħna għandna lejn Ġesu ma nċeduh lil ħadd imma lilu biss għax hekk jixraqlu bil-wieqfa. Ħuti Jeżis Alla tant ħabb lid-dinja li bat lill-Ibnu l-waħdini
biex bih id-dinja s-salva. Nitolbuh sabiex jiġbidna lejn Kristu ibnu mislu palina aħna ngħidu. Mulej ħenna lina, mulej ħanna lina. Biex l-insara ma jibżgħux jagħtu xhieda ta' Kristu msallab lid-dinja li taħrab mir-realtà tas-salib nitolbu. Biex il-bniedem tal-lum ma jaqax fit-tentazzjoni li jwarrab lilek minn ħajtu u jafda biss fil-ħila tiegħu nitolbu. Biex dawk li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa jaqdu dmirhom b'ħafna imħabba u dedikazzjoni nitolbu. Biex aħna ma nibżgħux nerfgħu s-salib tagħna imma nerfgħuh bil-kuraġġ u bil-fidi fil-qawwa ta' Kristu li jsalva nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba tagħna. Mulej Alla tagħna, iġbidna lejn Kristu ibnek imsallab biex jagħtina l-fejqan u l-maħfra li tant għandna bżonn u li miegħek jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dona l-mawlembit, ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, qum li wniedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej mill-żeniti u id-dnub tiegħi neħħi. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' slim biex fil-ħnina tiegħek taħfrilna dnubietna u tmexxi l-qlub tagħna li m'għandhomx mistrieħ bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ikullhom kien roddulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek meta bil-qawwa tal-għaġeb tas-salib sarħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu msallab. Għalhekk mulejja aħna wkoll mal-anġli u mal-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Sbitu l-art mlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewiet, mbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal:
ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġraddi l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubit. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana into salvatur ta' dinja, bis-salib wilaqgħu minn tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna b'nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qadejja tiegħek familja Tart li jogħġbok issejħilha għandek minn din id-dinja. Għamel kif hija bil-magħmudija mitet f'ibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li huma minsija minn nieshom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minoħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek
inħallilkom islim natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nobiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-nobiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix jidħol taħt is-saf tiegħek. Iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazie, Signor Alla. Inħobbok, Signor. Neżajt mill-ġmil u l-majesta, baxxejt rasek b'umilità, min dawk stess soffrejt, il-għattu tant ħabbejthom. Fuqek stess nubiti rifħajt, meta mittu irixu xtajt, jivassal tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok. U għalija mittint waħdek bis, ħajtek ħajt biex li vis, leħni l-għolli lejk, Ġesu irrit il-qimek. Eżajt bil-ġmil u l-majesta, baxxejt rasek b'umilità, min daw stess soffrejt, jihlaqtu tant ħabbejthom. Fuqek stess dubiti rifħajt, meta bittu irxu xtajt, jibħassar tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok. U għalija mittint waħdek bis,
ħajtek tajt biex nil-Inglis, leħni nolli lej, Ġesu irrid inqilbek. Bil-wieqfa ngħidu t-talba ta' Ġesu imsallab. Hawn Ġesu maħbub tiegħi, mixħud quddiem il-preżenza tiegħek. Nitolbok bliżet ħrara li tistampa fil-qalb tiegħi sentimenti ta' fidi, ta' tama, ta' imħabba, ta' dulur ta' dnubieti u ta' proponiment li ma noffendik għat-tiżjed. Fil-waqt li bl-imħabba u l-ħnina kollha sejr inġib quddiem għajnejja il-5 pjagi tiegħek, nibda minn dak li qal fuqek il-qaddis profeta David, nifdu li jdejja u riġlejja u għaddewli għadmi kollu. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox, li naħsbu bla qiegħda fuq il-ħwejjeġ tas-sema biex dejjem mistoqilna nirċievu id-doni qaddisa tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Wieqfa kienet imlikija, l-odejbina fil-batija, fuq salib imdendel, ta'dilhom il-qalb maqsuma, dak nar bluġieħ mitbuħa, nifet sejf inniket. Morru fil-paċi ta' Kristu.